jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Sirjan ta' 47 sena li għajx raħal ġdid ġarrab ġrieħi gravi fidejh allegatament b'ħadida l-ponta. Dan waqt argument li seħħ l-ħabta tal-10:20 tal-ħamis filgħodu f'residenza fit-triq Ħażabbar f'Raħal ġdid. One News kien l-ewwel fuq il-post u segwa l-operazzjoni li segwit biex tniżżel ir-raġel mill-gallerija tar-residenza fejn instab fadira demm. Fuq il-post kien hemm il-pulizija u tim mediku b'ambulanza li tal-ewwel għajnuna lir-raġel. L-argument seħħ f'appartament li biex tinżel minnu hemm tara ġdejjaq. Għaldaqstant intalbet l-assistenza ta' Tawel Leder mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex ikun jista' jitniżżel il-vittma mill-gallerija. Minkejja dan fuq barra l-adba tar-residenza wkoll kienet miksija badira demm. Minnu fih bdiet titfittxija l-persuna l-oħra involuta fl-argument li riżulta li hu Libjan ta' 37 sena residenti iż-Żurrieq u ġie arrestat ftit tal-ħin wara fl-akwati tal-pjazza ta' Raħal ġdid. Dwar il-każ inħatret inkjesta maġisterjali waqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.